Studju li għati ħarsa lejn is-suq tal-kera f'Malta juri kif fl-aħħar tal-2023 kien hemm ftit aktar minn 60,000 kuntratt ta' kiri li marka żieda ta' 23% meta kumparat mal-istess perjodu fl-2022. Dan qalu l-kap tal-policy fih dan l-awtorità tad-djar Brian McAuliffe li sostna wkoll li din hija riflessjoni wkoll ta' żieda fil-popolazzjoni ta' barranin f'dan il-perjodu. Fi preżentazzjoni ta' ċifri kien spjegat kif 90% tal-kuntratti firmati huma kirjiet fit-tul, anke jekk fl-istess sena kien hemm kważi 10% tal-kirjiet li kienu spazji kondiviżi u allura kirjiet li jkunu fuq bażi iqsar minn sena. Is-Sur McAuliffe fakkar li fil-waqt li fl-2020 kważi 75% tal-kuntratti kellhom durata ta' sena, illum is-sitwazzjoni nbidlet b'16% tal-kuntratti fl-aħħar tal-2023 ikunu saħansitra ta' 3 snin minħabba li ġew imġedda. Żied li sal-aħħar tal-2023 kien hawn 17 il-lokalità li fihom kien hemm aktar minn 1000 kuntratt. Bil-lokalità bl-akbar numru ta' kuntratti tkun San Pawl il-Baħar b'8,900 kuntratt li jirrappreżentaw 15% tal-kuntratti kollha madwar il-pajjiż. Isegwu kien hemm taslima u l-imsida. Intant irriżulta wkoll li 38% tal-kuntratti jeċċedu l-1,000 euro fix-xahar, dan ma jfissirx iżda li huma l-aktar kirjiet komuni. Kirjiet jiddependu ħafna mit-tip ta' proprjetà, mis-sajż ta' proprjetà u anke mill-lokalità. Xi kultant tajjeb li ma nħarsux biss lej leverage imma nħarsu wkoll lej id-distribution tal-kirjiet, meta nħarsu lej dawk il-kirjiet li huma long lets, l-iktar kirja komuni kienet bejn 800 u 900. Il-lokalità li fiha hemm kuntratti bl-ogħla kirjiet hija Swieqi. Fit-tieni parti tal-2023 il-kirjiet żdiedu b'4.8% inqas mill-ewwel parti tal-2023 meta l-kirjiet kienu qed jesperjenzaw rata ta' tkabbir ta' 5.5%. Waqt il-preżentazzjoni il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes saħaq li dawn is-sejbiet jenfasizzaw l-istabilità fis-settur tal-kera u jirriflettu b'mod tajjeb fuq il-politika tal-Gvern li jappoġġjaw kemm lis-sidien kif ukoll lill-inkwilini. Huwa qal li għall-lan ta' aktar stabilità fis-settur tal-kiri kienu maqbula b'mod unanimu fil-Parlament emendi fil-liġi tal-kera li ma' emendi qal li kienu mfaħra mill-stakeholders prinċipali. Dan huwa t-tieni rapport tax-xorta tiegħu bil-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zarafa jgħid li r-riċerka hija importanti għax l-istatistika tgħin fid-deċiżjonijiet li jittieħdu u li jkejlu l-affordabilità u l-aċċess.